Ikteb www.gemma.gov.mt fil-browser. Jekk tiklikja fuq il-bandiera Maltija, ikollok aċċess għall-informazzjoni bil-lingwa Maltija. Fil-quċċata tal-ewwel paġna issib diversi menus. Jekk tiklikja fuq Retirement, għandek tarif fuq il-pensjonijiet. Fil-portal ta' Gemma issib ħafna informazzjoni fuq aspetti differenti li jgħinuk kif tħaddem flusek, inkluż riċetti. Jekk tafas fuq Retirement u wara fuq Social Security Pension, issib l-informazzjoni maqsuma skont dawk id-dettalji li jgħoddu għalik. Ngħidu aħna meta twelid u jekk tkunx taħdem għal rasek biex issib informazzjoni li tkun relevanti skont il-karatteristiċi tiegħek. Nerġgħu mill-ewwel paġna tal-portal. Wieħed jista' jklikkja fuq Family biex isib tarif dwar kif wieħed għandu jħaddem flusu mill-perspettiva tal-familja, inkluż kif jgħallem l-itfal u kif jifranka l-flus meta jaħseb biex jerġa' jibgħat it-tfal l-iskola. Jekk tiklikja fuq FAQs mill-paġna ta' quddiem, wieħed isib numru kbir ta' mistoqsijiet li n-nies jistaqsu ta' spiss. Pereżempju, kif jiġu maħduma l-pensjonijiet, jew xi drittijiet tal-benefiċċji jista' jkollok, bil-faċilità li tmur f'sezzjoni li tagħtik aktar dettalji. Meta tafas fuq is-simbolu ta' YouTube, ikollok aċċess għal numru ta' videos b'tarif dwar kif tista' tħaddem flusek tajjeb, maħsuba għal kull età inkluż tfal u żgħażagħ. Tista' wkoll tinkitbu biex tirċievu aħbarijiet u informazzjoni li toħroġ Gemma minn żmien għal żmien billi tagħtu l-indirizz elettroniku tagħkom. Barra li tistgħu issegwuna fuq Facebook billi tagħmlu like fuq il-paġna ta' Gemma. Gaja, ma taħsibx li qed tonfoq bla doċċ meta ħafna minn dawk l-affarijiet m'għandekx bżonnhom? Ixtrihom daqskemm huma sbieħ, ixtrihom! Ejja Gaja, ixtrihom! Iżjed ma tixtri, iżjed tkun lejra ta' sħabek, tkun l-aħjar waħda. Gaja, inta għadek titmur tistudja l-kant barra minn Malta? Naħseb daqsxejn iżjed importanti u tinsiex għandek bżonn li tkun ġemmajt xi ħaġa. Uħallik mill-kant. Ek le. Jien għandi ħolma, u dik il-ħolma li hija tiġi l-ewwel u qabel kollox. Onfoq bil-għaqal u aħseb għall-futur. Mandi għabtit xej. Aj, ma xinkwitanti. Ma naġġara. Kull jum, fid-disa ta' billej kien jiġi minn darja ħasra biex umbat sebt illi ħallini la stampa, Morta ta' social services biex nirreġistra li ħallina u li jina ġejt armla u biex jibdaw jituni il-pensjoni ta' Romol u kif juhu ħattijħor. Tajjeb hekk. Imma sebt illi li ftit sejtuni, mux sejtuni il-pensjoni ta' Romol, imma sejtuni dik ta' relief biss. Għaliex? Għax Johnny kien jaħdem bla ktieb u ma kienx iħallas bollalek. Għat ma konna fil-li qed jiġru daw l-affarijiet kollha, għat ma ħallina neqsim minn xejn, dejjem gawdejna biex imbagħad mort il-bank u sibt illi bil-kemm għandna xejn issa. Fejn kont naf jien. Għallu li għaxu kien jieħu dik il-lajnuna. Unemployed. Diki. Kienu jtoħdi tal-unemployed imma hu fil-fatt kien jaħdem imma kien jaħdem bla ktieb. Allura kien jieħu l-flus u ma kienx iħallas bolla biex hu jkun jista' jieħu iktar flus. Imma issa jien ma nistax nieħu il-pensjoni tar-Romol imma jkolli nieħu biss lajnuna. Għajnuna soċjali. Diki, illi m'għandax taqsam xejn hux ma tar-Romol. X'għamilt li Johnny, x'għamilt li. Minn din il-ġrajja nitalmu illi kieku Johnny kien jaħdem mod regolari u jħallas il-kontribuzzjoni tas-sigurtà soċjali, kieku llum l-armla tiegħu Tesi qiegħda tieħu pensjoni tar-Romol. Pensjoni brata fermola mill-għajnuna soċjali li qiegħda tieħu hi fil-preżent. Dan jurina wkoll l-importanza li taħdli x-xogħol ikun b'mod legali għaliex tkun qed tħallas il-bolla u tkun qed tinvesti fil-futur għall-pensjoni tiegħek. Kun taf li meta taħdem u tħallas il-bolla regolarment ikollok dritt tal-numru ta' benefiċċji kontributorji. Pereżempju, jekk int tkun marit jew ma tiflaħx, int tkun intitolat għal benefiċċju tal-mard, waqt li jekk tweġġa' fuq ix-xogħol jew timrad b'marda relatata man-natura tax-xogħol tiegħek, tista' tkun intitolat għal benefiċċju għal korriment fuq ix-xogħol.
Barra minn hekk, jekk titlef ix-xogħol u tiġi qiegħed u tkun qed tirreġistra għax-xogħol fuq l-ewwel parti tar-reġistru tal-Jobs Plus, tkun intitolat għal benefiċċju tal-qatt li ma benefiċċju ikun ola jekk tkun kap tal-familja u tissodisfa t-test tal-mezzi tal-għajnuna soċjali. Għalhekk li taħdem bil-ktieb u tħallas il-bolla dejjem jaqbillek għaliex jekk jiġrilek xi ħaġa hemm xi proteġik. Ikseb aktar informazzjoni mis-sit www.socialsecurity.gov.mt jew bil-iċċempel fuq 153. Jider li hawn perċezzjoni fil-pajjiż li biex wieħed jiekol tajjeb irid bil-forz jonfoq ħafna flus. Però dan mhux il-każ, kif ser naraw f'dawn ir-riċetti li mhux biss jistgħu jsiru bi ftit flus imma wkoll fi ftit ħin. Għalhekk, wieħed jista' jagħmel użu minn dawn ir-riċetti u bekk ikun jista' jkol tajjeb għal saħħtu billi juża ingredjenti friski. Dawn ir-riċetti huma tant sempliċi li wieħed jista' jippreparahom fi ftit ħin u daqshekk ieħor importanti, inti tkun tista' tikseb dan fil-waqt li tibqa' fil-baġġett tiegħek. Ħannurikom riċetta li biex tagħmilha iddum inqas minn kemm iddum fil-kju biex tixfi li kellest. Ħanagħmel insalata bit-tiġiġ b'5 ingredjenti li nsibu regolari fil-kċina. Mela 5 ingredjenti huma daw: sidar tat-tiġiġ, il-faqqieħ u l-bżar kolorit, l-insalata u wkoll ġobon parmiġġan. Ħanibda billi naqbad is-sidar tat-tiġiġa u naqsama fi flili iktar irqaq. Ħalli ssirli iktar malajr. Għandi taġen sħun għaddej fuq in-nar, ftit żejt, bżar u melħ, ħanxawwat is-sidar tat-tiġiġ. Għandi taġen ieħor għaddej jibda jisħon. Ħansajjer ukoll l-ħxejjex għal miegħu. Faqqieħ ukoll il-bżar u żgħid bżar żgħir. Ħanneħħilu żerrija u naqsmu f'erba'. Bżar melħ intuhom miż-żewġ naħat. Tom aħjar. Sadattant fit-taġen qatt m'għandi xejn. Ftit żejt żgħira u nsajru il-faqqieħ u l-bżar. Bżar u melħ miegħu wkoll. La darba tiġi sar, ħanamlu fuq chopping board u b'sikkina ħanqattaw il-qiegħ. Għandi l-insalata lesta, magħha ħanżid il-bżar, ħanżid it-tiġiġ, nista' nħalli ftit biex nagħmlu fil-witt u wkoll il-ġobon parmiġġan. Ħanħawwad kollox u les biex niekol fi ftit ħin. X'kemm tikkalkula li ddum tistenna fi kju biex tixtri? Min takeaway? Skont kemm ikun hemm nies huma dejjem għandek dawk it-30 minutes. Ejja ngħidu tagħmel 10 minuti fil-kju. U nagħmlu anke ġieli kwarta? Kwarta. Mela, duq daqsxejn. Jinti hemm bnin u hekk? Ħafna. Tajjeb. Dak li ħadli 5 minuti biss biex għamiltu. X'taħseb sinjur? Għadha tiekol ifhimni. Tajjeb ħafna. Hemmhekk jiena użajt 5 ingredienti, però l-iktar ħaġa importanti, taf kemm ħad ħin dak il-platt? 5 minuti. Ġifieri fil-verità nissu niklu bnin, bi ftit flus, tajjeb, u 15. Ftakar, l-interess li inti rċievi fuq it-tfaddil huwa inqas minn dak li tħallas fuq is-self u allura jaqbillek. Dejjem ħallas l-ewwel dak id-dejn li għandu l-ogħla rata ta' interess u bekk tkun qed dejjem tnaqqas l-ispiża. Ftakar ukoll li sabiex tixtri online jew tiġbed il-flus minn ATM barra minn Malta, m'hemmx għalfejn karta ta' kreditu, jeżistu karti ta' debitu li jħalluk tagħmel dan. Għall-rwieħ, wasal l-aħħar tax-xahar. Kont broke, issa l-lejla mmur nieħu drink, għadha mmur nixtri mobile u dal-weekend immorru nieklu. Tiġi? Maħsibha darbtej ta' int bħali għandek dħul baxx. Għandek bżonn mobile ieħor. Laqqas ilek xejn li xtrajtu u flok tmur tiekol. Mhux aħjar iġġamma ma tmurx tiġik xi spiża li ma kontx qed tistennija. Eżempju, jien da xahar mal-liltla. ċom nagħlek li dik xi ħaġa mġemma milli wara b'kull xahar li jistejn. Għalax kieku, meta tidħollok il-paga ara li taħseb għal bżonnijiet l-ewwel. Kun
taf li jekk minkejja li tkun tista' tirtira mix-xogħol u tieħu l-pensjoni qabel tilħaq l-età tal-pensjoni, jekk inti tibqa' taħdem tkun tista' tibbenefika minn rata ta' pensjoni għolja li tvarja minn 5% sa 23% skont kemm iddum biex tirtira, anke jekk inti tkun eliġibbli għall-ogħla rata ta' pensjoni. Mela ħjar taħsibha sew qabel tieħu d-deċiżjoni li tieqaf taħdem qabel l-età tal-pensjoni tiegħek. Ikseb aktar informazzjoni mis-sit www.socialsecurity.gov.mt jew billi tċempel fuq 153. Żur is-sit www.gemma.gov.mt. Ikklikkja fuq il-menju tal-Calculators biex issib il-kalkulaturi. Jekk trid tippjana tgħid, ikklikkja fuq View Presentation taħt Wedding Budget Calculator biex tara x'għandek tikkonsidra biex tippjana tgħid. Kif sirt familjari mal-linji gwida li għandek tikkonsidra, tista' mbagħad tiddownloadja tniżżel il-kalkulatur li hu f'forma ta' spreadsheet li fih lista estensiva tal-ispejjeż diversi li wieħed jista' juża biex ikollu idea ċara ta' kemm ser jiġi jiswa t-tgħid. Ħannurikom riċetta li biex tagħmilha iddum inqas minn kemm iddum fil-kju biex tixtri li kell-lest. Ħankun qed nuża 5 ingredienti biex fi ftit ħin nagħmel insalata bil-patata ħelwa, basal mitwil, ħwawar friski, lews inkaljat u ftit yogurt Greek. Ħanibda billi nqatta' il-patata ħelwa u nsajjara fil-forn. Il-forn ħanamlu fornu grill f'daqqa 180 grad sakemm nara l-patata ħadet kulur. La darba qattajta ħanagħmilha f'dix għal ġol forn. Ftit żejt fuqha, bżar u ftit milħ u tajjeb ninqalbuha tajba. Dik it-taħlita ħalli ż-żejt ikun imqalleb ma' kull imkien, mhux ħafna, ftit kemm jgħin jieħu kulur. Ġol forn. Sakemm nistenna li l-patata tieħu kulur fil-forn, ħana nqatta' ftit basal mitwil u nkisser ftit lews. Għal din ir-riċetta jmur kif lews inkaljat. Manki jekk ma jkunx inkaljat, imur tajjeb ukoll. Ħanelħaq inqatta' wkoll ftit ħwawar friski. Biex inqattu aħjar, nagħmlu gozz u nqattaw f'daqqa. La darba l-patata saret, noħroġha mill-forn u kull ma jonqosni huwa inħallata mal-kumplament li qattajt iktar kmieni. Kull ma jkun jonqos fl-aħħar huwa li nħallat il-yogurt Greek. Li kell-lest u nista' nservi. Dan huwa insalata tajjeb bil-patata ħelwa, tajjeb b'daqsxejn ta' yogurt Greek, daqsxejn hekk allegru biex niftehmu. X'taħseb? Vera tajba. Kemm tikkalkula li ddum tistenna biex tixtri xi ħaġa lesta minn barra ngħidu hekk? Dejjem titnofsija naħseb. Ġielek jagħtik każ fejn tagħmel xi xorkar forsi u tixtri iktar ikellest. Iva, ħabba ħajja tal-lum maġħa. Hemmhekk, Sinjura, jiena użajt 5 ingredienti biss. 5 ingredienti biss u ftit ħin, vera ftit ħin. X'taħseb, nagħmlu xi ħaġa tajba b'5 ingredienti u ftit ħin? Tajjeb ħafna, ħafna. Allora, ngħid jiena ma tistax taqbad u tlessi li kelti għal fi ftit ħin anki dak eżempju tajjeb biex tieħdu l-lunch. Tista' tlessih qabel naħseb hu. Ma nista' jdir riċetta kif nagħmlu. Tix jismu? Natalie. Wara, għandi dan ukoll. Allura, dan il-full-time job tiegħek għax tiġġerra naqra mat-toroq tejja naħseb li Dan ix-xogħol tajjeb għalija tafx, għax nagħmlu fil-ħinijiet tiegħi u kif irrid. Tajjeb. L-iktar jekk għandek it-tfal. Minix miż-żewġa, għax jisu ħadd ma jridni lili. Għax jien irid nieħu ħsieb missieri għax invalidu. U kull ġuvni li jkolli dejjem jispiċċa jgħidli li għalija l-ewwel jiġi missieri u wara hu. Intom minn daw biss bijaw? Le, għandna ħafna iktar affarijiet. Ara. Għandkom il-ħwejjeġ ta' tfal ukoll. Mela ara x'tagħmel u erġgħaddi taf ħataqdini għan-nepotijiet. Kważi lest, ma kellha xejda l-wajer biss.
Issisma minni u għamel friends miegħu. Namlu friend. Kemm nixtieq ma naf li kollu għal xejn. Missieri dejjem ħadem bla ktieb. Qatt ma ħallas bolla u kien kuntent bli jagħtuh tas-social service għax ma jaħdimx. Anzi, mhux talli hekk, kien iħoss li bekk qed jigwadanja. U talli ma kienx jaħdem u kien jirreġistra, kien iħallas inqas fuq id-dawlu l-ilma wkoll. U ammok. Ommi mardet u ħallitna miskina. Meta missieri marat u spiċċa bil-kemm jista' jimxi, ma setax jaħdem u spiċċa jgħix biss bir-relief. Lanqas pensjoni tal-invalidità ma jista' jieħu, jien mort niċċekkja. Imma qalu li biex tieħu l-pensjoni tal-invalidità tkun ħallast il-bolla li hu qatt ma ħallas. U issa, meta jagħlaq 62, fejn suppost jieħu pensjoni tal-età u tkun naqra tajba, laqqas dik ma jista' jieħu għax qatt ma ħallas xejn. Waqa' fuqi ħasra biex nieħu ħsiebu u sallabni lili, ma mhux saħallih waħdu miskin. Bħalissa kull ma jieħu huwa l-inqas. U meta jagħlaq 62, ħajjieħu biss il-pensjoni tal-età. Li hija baxxa qaluli, sintendi, mhux bħal persuna li jkun ilu għamru żmienu iħallas il-bolla. Waqa' fuqi biex nieħu ħsiebu u sallabni. Min din l-istorja naraw l-importanza li persuna li taħdem mod legali u tħallas il-kontribuzzjoni tas-Sigurtà Soċjali. B'dan il-mod, kieku f'dan il-każ, missirnet li kien jieħu pensjoni tal-invalidità u mhux ir-relief li kienet tkun ferm iżjed u fil-futur meta jasal biex jilħaq l-età tal-pensjoni jieħu pensjoni tal-irtirar u mhux pensjoni tal-età. Il-karti ta' kreditu huma kumdità. Isibhom fil-but għal meta inti jkollok bżonnhom. Iżda trid dejjem tiftakar li l-flus ta' ġo fihom mhumiex tiegħek u trid terġa' troddhom lura. Jekk taf li xi ħaġa ma tiflaħx tħallasha, il-karta ta' kreditu ma ssolvi xejn. Flok ma ħallast għal dak li xtrajt, issa trid tħallas id-dejn. Ħu ħsieb illi id-dejn kollu tiegħek inkluż dak li għandek fuq il-karta ta' kreditu qatt ma jaqbes l-20% ta' dak li inti taqla f'xahar. Jekk għandek diffikultà bl-ispejjeż ta' kuljum, mela lura naqqashom ma' dawn iż-żiġ dejn. Jekk hemm xi ħaġa li inti tixtieq tixtri u ma tistax għalissa, allura ġemma l-flus u ixtriha meta tkun tista'. Kont taf li jekk taħdem bil-ktieb u tħallas il-bolla dejjem jaqbillek għaliex tkun qed tinvesti fil-futur kemm tiegħek sabiex meta tirtira tieħu l-pensjoni xirqa, kif ukoll ta' martek għaliex jekk hi ma jkollix dritt tal-pensjoni fis-sima, ikollha dritt tal-pensjoni tar-romol jekk inti tiġi nieqes qabilha. Dan jgħod ukoll jekk timrat u l-marda li tbati minnha ma tħallikx taħdem iżjed. F'dan il-każ tista' tkun eliġibbli għal pensjoni tal-invalidità biex tevita taqa' fuq għajnuna soċjali li hija inqas mill-pensjoni tal-invalidità. Barra minn hekk aħjar wieħed jagħmel l-affarijiet kif suppost ħalli ma jiġix mitlub iħallas lura dak li jkun ħa bħala benefiċċju meta ma jkollux dritt. Ikseb aktar informazzjoni mis-sit www.socialsecurity.gov.mt jew billi ċempel fuq 153. Taf li ġenituri li jaħdmu tnejn u li tħul tagħhom mix-xogħol u bejn l-10,000 u l-24,812 euro jew ġenituri fejn jaħdem wieħed biss inkluż ġenituri waħedhom u li tħul mix-xogħol u ta' bejn 6,600 u 17,312 euro fis-sena u li għandhom tfal taħt 23 sena magħhom huma eliġibbli għal in-work benefit. Mela żgur li jaqbillek li taħdem legalment għaliex minn barra li tkun qed tinvesti fil-pensjoni tiegħek tista' tkun eliġibbli wkoll għal dan il-benefiċċju fejn l-ogħla rata tista' tkun ta' 1,350 euro fis-sena għal kull wild għal dawk il-familji b'ġenitur wieħed. 1,300 euro fejn iż-żewġ ġenituri jaħdmu u 550 euro fejn jaħdem wieħed mill-ġenituri biss. Ikseb aktar informazzjoni mis-sit www.socialsecurity.gov.mt jew billi ċempel fuq 153. Kont
Kont taf li meta taħdem u tħallas il-bolla regolarment ikollok dritt tal-numru ta' benefiċċji kontributorji? Per eżempju, jekk int tkun marit jew ma tiflaħx, int tkun intitolat għal benefiċċju tal-mard, waqt li jekk tweġġa' fuq ix-xogħol jew timrad b'marda relatata man-natura tax-xogħol tiegħek, tista' tkun intitolat għal benefiċċju għal korriment fuq ix-xogħol. Barra minn hekk, jekk titlef ix-xogħol u tiġi qiegħed u tkun qed tirreġistra għax-xogħol fuq l-ewwel parti tar-reġistru tal-Jobs Plus, tkun intitolat għal benefiċċju tal-qatt li ma benefiċċju ikun ogħla jekk tkun kap tal-familja u tissodisfa t-test tal-mezzi tal-għajnuna soċjali. Għalhekk li taħdem bil-ktieb u tħallas il-bolla dejjem jaqbillek għaliex jekk jiġrilek xi ħaġa hemm xi proteġik. Ikseb aktar informazzjoni mis-sit www.socialsecurity.gov.mt jew bil-ċempel fuq 153. Kont taf li nisa jew irġiel miż-żewġa li jaħdmu li meta jilħqu l-età tal-pensjoni jkollhom dritt tal-pensjoni tal-irtirar jekk jormlu ikollhom dritt li jieħdu r-rata tal-pensjoni sħiħa ta' żewġhom jew ta' marthom? Dan jiġri jekk il-pensjoni sħiħa ta' żewġhom jew ta' marthom skont il-każ tkun ogħla mill-pensjoni tagħhom stess. Jekk ma tkunx, jibqgħu jirċievu l-pensjoni tagħhom. F'kull każ dejjem tibqa' titħallas l-ogħla pensjoni u għalhekk ukoll dejjem huwa importanti li kulħadd jaħdem legalment u jħallas il-bolla għax din ittik dritt tal-benefiċċji kollha kontributorji, inkluż il-pensjonijiet. Ikseb aktar informazzjoni mis-sit www.socialsecurity.gov.mt jew bil-ċempel fuq 153.